nixtieq dalodu nirrifletti ftit magħkom. Però nixtieq li tkun riflessjoni tagħna kollha ma' xulxejn. X'jagħmel parroċċa? X'jagħmel għall-parroċċa? Il-Knisja sabiħa, il-Knisja il-parroċċa. L-istatwa titolari, ir-rikkezzi li hemm fil-Knisja jagħmlu l-parroċċa. X'jagħmlu l-parroċċa? Kieku l-parroċċa kienet il-Knisja, konna ngħidu li l-parroċċa hija mużew. Jew inkella esibizzjoni kontinwa, exhibition kontinwa. U fi żmien tal-festa tilħaq il-climax tagħha, l-milja tagħha. Kieku l-parroċċa kienet il-Knisja. Mela x'jagħmel il-parroċċa? Il-banda tar-raħal flimkien mal-kor, x'jagħmel il-parroċċa? Kieku il-parroċċa kienet il-banda u l-kor, konna ngħidu li l-parroċċa hija skola mużikali. Il-parroċċa hija kumpanija tal-kant, tal-mużika. Imma mhijiex kumpanija tal-kant, tal-mużika l-parroċċa. X'jagħmel il-parroċċa l-armar sabiħ li għandna fit-toroq? Kieku konna ngħidu jekk il-parroċċa hi l-armar sabiħ fit-toroq u l-ħwejjer sbieħ li għandna fil-Knisja, konna ngħidu li l-parroċċa kienet gwarda r-robba. Li kultant u tant toħroġ u turi x'għandha barra f'triq. Imma mhijiex il-gwarda r-robba, il-parroċċa. X'jagħmel il-parroċċa? In-nar li jsir fil-festa, dak jagħmel l-parroċċa. Kieku konna ngħidu li l-parroċċa ħafna storbju matul ġimgħa li mbagħad jgħaddi u jisparixxi. X'taħsbu li jagħmel il-parroċċa? X'taħsbu? Tgħidu lin-nies. Laqas in-nies ma jagħmlu l-parroċċa. Il-qassisej il-kappillan, laqas il-kappillan ma jagħmel il-parroċċa. Il-qassisejn, laqas il-qassisejn ma jagħmlu l-parroċċa. Mela x'inhi din il-parroċċa? Tgħidu li qed tkellemna fuq il-parroċċa fil-festa, fis-solennità tal-Assunta iwa. Illum tassew floku li nitkellmu dwar x'inhi il-parroċċa. Ejja nippruvaw nħarsu ftit lejn il-ġrajja tal-Vanġelu li smajna. Ejja nippruvaw niffukaw ftit fuq dak li qegħdin niċċelebraw. Jekk dak kollu li nagħmlu fil-Knisja, l-armar, il-banda, in-nar, aħna bħala bnedmejn, bħala nies, jekk dak kollu li nagħmlu ma jorjentanix, ma jitfanix, ma jmexxinix lejn fejn imiex jadejk, mela dan kollu ma jiswa xejn. Jew jiswa l-affarijiet oħra, imma mhux biex inkunu parroċċa. Jiswa l-affarijiet oħra. Jiswa biex ngħidu kellna festa sabiħa, jiswa biex ngħidu għandna knisja sabiħa, jiswa biex ngħidu għandna opri mużikali tal-ġen sbieħ, iwa, mela le, u fihom il-valur tagħhom, mela le, u tajbejn, mela le, imma mhux parroċċa, ma jagħmlux parroċċa. Ippruvaw ftottet widnejkom dal-għodu, intom u aħna kleru, jien magħkom, biex nippruvaw nilqgħu dik li l-aħbar ta' Ġesu, l-aħbar ta' Alla fuq il-parroċċa. U nippruvaw nifhmu x'inhi l-parroċċa. Fid-dawl tal-Vanġelu li smajna. Il-Vanġelu beda hekk ma nafx hekk tiftakrux. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet. Tiftakru dan il-vers? F'dawk li ma kienu dawk il-ġranet. X'ġara qabel preċejs? Tiftakru x'ġara qabel preċejs fil-Vanġelu ta' Salluqa? Qabel preċejs, Marija kellha l-esperjenza tas smigħ tal-kelma tal-Anġlu
illi ħabbrilha illi sessir Alla. Insewa Alla, għax kif ngħidu Alla aħna mill-ewwel inqatgħu mill-art u mill-ewwel ngħidu mhux biċċa tagħna dik. Mill-ewwel. Ftakru fil-fatt, ejja niftakru fil-fatt illi Alla kellem lil Marija. U li Marija lil Alla meta semietu qaltlu hawnnej il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. U hawn diġà tibda l-parroċċa, hawn nibdew nirraġunaw. Hawn nibdew nirraġunaw. Il-parroċċa l-ewwel qabel kollu xejn in-nies li ma nies imma, li ma nies dawk li bħal Marija jisimgħu il-kelma tal-Alla u jippruvaw poġġuha fil-prattika. Jisimgħu il-kelma tal-Alla u jippruvaw poġġuha fil-prattika. Dawk huma n-nies li nistgħu jgħidulhom parroċċa. Nibdew anzi il-bidu. U x'jiġri x'tagħmel Marija? Mela diġà għandna punt importanti, u rridu nistaqsu fil-parroċċa tagħna, fil-parroċċi tad-djoċesi, il-parroċċi l-oħra tad-djoċesi. Hemm realtajiet ta' żgħar għandna l-katekismu ta' tfal għax bil-fors ħafna minnhom. Għall-ewwel tarbin għax bil-fors, mhux it-tfal għax bil-fors ta' il-parents għax bil-fors, mhux it-tfal għax bil-fors. Il-parents għax bil-fors, aħna l-kbar għax bil-fors. U għax flok tnejn ma jagħmlux waħda, u għax flok tlieta ma nġibuhomx darba, u għax aħna parroċċa jew maħniex. Il-parroċċa tinġabar madwar il-kelma tal-Alla u tismagħha. Il-katekizmu ta' tfal imma dak ta' tfal. L-adolescenti, iż-żgħażagħ. Ejja dawk għandhom il-gruppi u aħna l-adulti. Azzjoni Kattolika, Legion, il-ftejt li jmorru, il-ftit li jmorru, l-oħrajn. Ir-realtà tal-kelma tasbih tal-kelma tal-Alla fejn hi? Le aħna parroċċa, le maħniex parroċċa. Maħniex parroċċa. Mhux qed ngħid għal din ir-realtà biss, imma r-realtajiet kollha l-oħra tad-djoċesi. Le maħniex parroċċa. Jekk aħna ma nisimgħux il-kelma tal-Alla, jekk maħniex f'realtà li tisma' l-kelma u tipprova tirrifletti fuqha bħal Marija u tipprova twettaqha fil-ħajja tagħha, maħniex parroċċa. X'jiġri x'tagħmel Marija wara li tisma' l-kelma tal-Anġlu? X'tagħmel? Tmur tħaffef jgħidilna l-Vanġelu, tqum tħaffef u tmur għand Eliżabetta. X'jiġifieri tqum tħaffef u tmur għand Eliżabetta? Kif tmur għand Eliżabetta din Marija imqanqla mill-kelma li semet għax il-kelma x'tagħmellek? Meta aħna nisimgħu l-kelma, mill-ewwel il-kelma titfana mill-ewwel għand l-oħrajn. Mill-ewwel iddaħħalna f'relazzjoni tajba mal-oħrajn. Intom ma nafx hekk titfakrux il-Vanġelu, aħna l-Vanġelu tant naqrawh u hekk, u tant illi jispiċċa naqrawh u nisemgħuh imma ma nkunux qegħdin nisimgħuh fil-fatt. Imma kieku tirriflettu ftit fuq dak li smajna, tinnutaw illi Sallu jsemmi li dawn imtlew it-tnejn bl-Ispirtu Santu. Imtlew it-tnejn bl-Ispirtu tal-Alla. U imtlew it-tnejn bl-Ispirtu ta' ferħ kbir, dawn kienu ferħanejn. Relazzjoni mimlija bil-ferħ. Mela kif Marija tisma' l-kelma tal-Alla, b'Ġesu fija, bil-kelma tal-Alla fija, kif jiġrilna aħna meta nisemgħuha tas-sew, bil-kelma tal-Alla fija wara li smajta, jien immur wara sax tiġġieled, jien immur li prova nagħmel mhux paċi biss, nipprova ngħin inħobb naqdi. Inferraħ. Mela il-parroċċa hi l-komunità ta' nies illi semgħu l-kelma tal-Alla u jippruvaw jgħixu bejniethom bħala aħwa. Jippruvaw jgħixu bejniethom f'komunjoni. Jippruvaw iżommu bejniethom l-ispirtu tal-imħabba ta' Ġesu. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi. Min kemm għandkom knejja sbieħ. Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi. Min kemm tagħmlu festa kbira. Ma qalx hekk Ġesu. X'qal Ġesu? Min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi min kemm tħobbu lil xulxin. Mill-imħabba ta' bejnietkom.
Ir-riskju x'ikun meta ma nismax il-kelma talla. Ir-riskju jkun li l-gruppi kollha li aħna ngħidulhom parti mill-parroċċa jispiċċaw f'konflitt wieħed mal-ieħor. Il-membri tal-gruppi li kollha fil-parroċċa billi m'hemmx is-smieħ tal-kelma talla u l-ispirtu talla bejnietna allura se jidħlu f'konflitt. Ħafna drabi dawn il-konflitti nibqgħu nkaxkruhom. Għaliex? Għax biex parroċċa. Għax m'hemmx is-smieħ tal-kelma talla. M'hemmx l-ispirtu talla li fir-relazzjonijiet ta' bejnietna jorbotna, jagħmilna komunità, jagħmilna familja. Imma x'tagħmel iktar Marija u Elisabetta? U kif jagħtuna dawl fuq kif għandha tkun il-parroċċa? Marija u Elisabetta jibdew jifirħu b'xulxejn, diġà semmejnija l-komunjoni, imma jibdew ifaħru lil Alla. Jibdew ifaħru lil Alla. U hawn tiġi ċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Dak li qegħdin nagħmlu. L-Ewkaristija l-quddiesa li qegħdin nagħmlu mhix għajr, mhix suppost għajr festa, espressjoni tal-komunjoni ta' bejnietna u tar-risposta tagħna lil Alla wara li smajni kellemna. Imma x'jiġri meta ma nkun smajt il-kelma talla jien u meta ma jkunx hemm komunjoni bejnietna? Il-quddiesa x'tibda tfisser? Maġija. Ħammur il-quddiesa nitlob il-grazzja qal. Ħammur il-quddiesa biex inkun qdejt dmiri. Ħammur il-quddiesa biex le. F'qira wis il-quddiesa. Ħammur il-quddiesa x'imdorri mmur il-quddiesa. F'qira wis hekk il-quddiesa. Il-quddiesa mejxajr il-mument ta' flimkien Marija u Elisabetta ma' xulxejn jifirħu l-ispirtu talla bejnietom, flimkien infaħru lil Alla għal dak kollu li qed jagħmel magħna b'mod speċjali għal kelma tiegħu li kontinwament jagħtina li tagħtina l-ħajja biex ngħixu. Aħna għandna bżonn tal-kelma talla biex ngħixu. Inkella ngħixu kontinwament fil-problemi tagħna, fid-dwejjaq tagħna, fid-diskussjonijiet tagħna, fil-ħmerijiet tagħna. Jekk ma tkunx il-kelma talla li terfana l fuq. Allura l-Ewkaristija, iċ-ċelebrazzjoni, għandna l-Magnificat, ir-Ratta ħajr u t-tifħir lil Alla. L-Ewkaristija tfisser ringrazzjament, dak li qed nagħmlu tal-għodu. Imma dak li jsir kull nhar ta' Ħadd, dak li jsir kull jum. Għalhekk il-komunità l-Isranija tiltaqa' tiċċelebra kull jum biex tirrispondi lil Alla għas-sejħat tiegħu li għamel permezz tal-kelma. Imma x'tagħmel iktar Marija jgħidilna l-Vanġelu? Marija toqgħod ma' Elisabetta għal 3 xhur biex taqdija. Il-kelma talla li nisimgħu bħal Marija li tisma' lill-Anġlu tpoġġina f'komunjoni ma' xulxejn, faqda ma' xulxejn, frabta sieħa ma' xulxejn, tgħinna tqanqalna biex niċċelebraw l-Ewkaristija u nifirħu flimkien, għandna dritt nifirħu flimkien, mela le? U nfaħru lil Alla flimkien, imma wkoll tagħmilna għaddejja ta' xulxejn. Il-parroċċa huma dik il-komunità ta' nies li ħsieba f'dawk in-nies li għandhom il-problemi mhux biex ittaqtaq fuqhom. Mhux biex inħossu l-aħjar għax dawk għandhom il-problemi u aħna problemi tal-almenu mhux kbar daqs tagħhom. Le. Imma biex tgħin, biex taqdi, biex tmur tgħinhom, biex tmur issostihom, isservihom Marija tibqa' ma' Elisabetta għal 3 xhur. Jekk ma jkollix tal-orjentament mela komunità, il-parroċċija, komunità li tisma' l-kelma talla, billi tisma' l-kelma talla x'tagħmel? Tintrabat iktar ma' xulxejn f'komunjoni ma' xulxejn bis-sens, tfaħħar lil Alla fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija fil-liturġija. U mbagħad taqdi lil xulxejn mod speċjali lil dawk li huma l-iktar batuti, allura ma nistgħux ngħidu li hemm parroċċa, nistgħu ngħidu li hemm raħal, hekk iwa. Raħal. Allura imma x'differenza tagħmel meta il-banda tan-nar, tal-armar, kumitat tal-festa, is-saċerdoti ngħaddu kollha kemm aħna minn dan il-proċess. Mhux darba ta' kontinwament, smieħ tal-kelma talla kontinwu, komunjoni bejnietna kontinwament, ejdu li intom dik il-koppja li tkun tisma' l-kelma talla fil-ħajja tagħha kontinwa, il-konflitti li jinqalgħu fid-dar kif teħindiljaw. Blima faċilità, blima kapaċità, kapaċi ssolvi l-problemi għax hemm Alla f'nofsu. Hemm Alla fin-nofs. Ejdu li intom li ma' kumitati bejnietom ma jiftemewx jekk hemm il-kelma talla. Ta' veru.
Noqdu naqra attenti ta' ara ma nimmaġinax jien nisqof jew aħna l-qassisejn illi aħna għandna l-kelma tal-law intom m'għandkomx ta'. Ara naħsbu aħna jien nimmaġinaw aħna l-qassisejn illi l-kelma tal-law aħna nisimgħu u nippruvaw nimxu intom le ta' għax kollha qegħdin f'baħar wieħed. Kollha qegħdin fl-istess silma. Dan li qed ngħidu l-ewwel qabel kollox għal min? Għalija l-ewwel qed ngħidu. Għalina l-ewwel qabel kollox aħna illi l-mulej sejħilna biex inkunu rgħajja. Imma dan kollox għandu x'jaqsam mal-assunta ma' Marija mtella fis-sema. Għax jekk m'hemmx parroċċa, il-kelma parroċċa ta' minn fejn ġejja? Kelma sabiħa ħafna, ġejja mill-kelma li juża Salluqa fil-Vanġelu ta' Emmaus. Meta jgħid waqt li kienu mexxin dawk fit-triq daħal wieħed barrani f'nofshom. U biex jgħid il-kelma barrani, Salluqa juża żewġ kelmiet Griegi jgħid para oikon. Diġà hemm il-kelma parroċċa d-doq fihom, para oikon. X'jiġifieri para oikon? Interessanti. Il-parroċċa, il-para oikon, dak il-barrani, huwa xi ħadd illi hija ġo nofshom imma jirraġuna b'mod differenti, jaħseb b'mod differenti, iħoss b'mod differenti u barrani. Hija ġo nofshom para fil-qrejb imma oikon, barrani għalihom. Fil-qrejb u barrani għalihom. Dik il-parroċċa, inkella x'jiġri l-parroċċa tispiċċa tintaġen mal-bqija tar-realtajiet l-oħra tal-ħajja. U ssir kumpanija, issir kumpanija finanzjarja, issir azienda li tittamel il-performance dawn l-hemm, issir hekk issir il-parroċċa. Jekk ma jkunx hemm dawn l-elementi smih tal-kelma talla, komunjoni ta' bejnietna, ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija ta' veru, imma dawn kollha jridu jkunu hemm u qadi tal-foqra. U l-assunta li jenna taqbadna minn xarna kollna kemm aħna llum u tgħidu nisma' intrefgħu naqra l-fuq. Mhux tiekom ta' tifhmunix ħażin, mhix kwistjoni tal-parroċċa taż-żebbuġ, imma kwistjoni ta' għawdex kollu. Forsi ta' bnadi oħra wkoll imma jiena minn għawdex tagħna interessani l-iktar. Kemm għandna bżonnu dan l-ispirtu tal-assunta li jerfa'na l-fuq. Għax kultant aħna minn għalina li qed nagħmlu parroċċa imma ma nkunu xajr fl-ingranaġġi u fid-dinamiċi tal-materjaliżmu, tal-loġika, tal-raġunament, tad-dinja li ngħixu ġo fiha. U nibdew nirraġunaw bl-istess mod għax dak għamilek milli jien nagħmilek u għax tempattijielu u għax ora. Ġol parroċċa. Ġol parroċċa. Ejjew nitolbu lil Marija biex tgħinna nixtieq nitlobuha din it-talba. Hekk din hija l-aħħar festa ta' Santa Marija qed niċċelebra din is-sena u x'hekk. Imma nixtieq nitlobiela verament għad-djoċesi kollha tagħna biex tgħinna ninqalgħu ftit mill-materjaliżmu, din il-loġika azzjendali ta' kumpanija li kultant il-parroċċi tagħna isibu ruħhom fiha. B'ħafna sforzi s'intendina ma nistax hawnhekk ma nirrikonoxxix il-ħafna sforzi tal-kappellani, tal-qassisejn u tal-ħafna volontari li jippruvaw jgħinu. Però naħseb l-importanti nkunu focused, importanti nkunu nafu x'ħana nagħmlu, għax nistgħu nsibu ruħna qed nagħmlu ħaġa minn għalina li tajba u fil-fatt ma tkunx. Marija imtella s-sema tidħol għalina l-koll.